nitellilkom. Sissa urejtkom nispera illi id-dem ta' Kristu huwa prezzjuż, il-fidi tagħna jew wkoll prezzjuża il għaliex permezz tagħha aħna ingawdu dak li kiseb Kristu għalina bil-tixrid ta' demmu, u wkoll il-Bibja tajt illi il-messaġġ tal-Evanġelju u appuntu dan li jiena qiegħed nixxierja magħkom huwa wkoll prezzjuż. Il-messaġġ tal-Evanġelju huwa l-qawwa tal-la salvazzjoni ta' dawk kollha li jemnuha. Se jkuma bravi jew ignoranti, se jkuma rġiel jew nisa żgħar u kbar, il-messaġġ ta' salvazzjoni qiegħed jingħata lil kulħadd appuntu biex naraw biex nifhmu l-imħabba u r-rieda tajba li Alla għandu l-bnedmin. Alla diġà tagħna prova ta' din l-imħabba superba tiegħu meta tagħna l-aħjar u l-aqwa illi kellu. Tagħna lill-ibnu stess. Ma tagħniex xi anġlu, ma tagħniex xi affarijiet li kellu, tagħna propjament u realment lilu nnifsu. Appuntu l-Apostlu Pawlu meta kellem lill-Presbiteri f'Efesu aċċennalhom dan il-punt u għalilhom biex huma jkunu responsabbli biżżejjed biex jieħdu ħsieb lill-Kristjani jgħalmuhom il-verità, jindokrawhom bl-umiltà kollha il għaliex fakkarhom illi ħarsu li konfuskom mela u l-merħla kollha li fuq l-Ispiritu Santu għamilkom għassisa biex tiraw il-Knisja talla illi hu xtara demmu stess. Ħanajdu għafini. Kull ma jeżisti huwa Alla, għax Alla huwa l-ħallieq omnipotenti ta' kull ma hu, ta' anġli, ta' bnedmin, l-univers, id-dinja tagħna, kollox hu Alla. Però b'mod speċjali, b'mod partikolari, Alla kiseb il-Knisja b'demmu stess, b'demm ta' liben imxerref fuq is-salib. Alla issa għandu dan it-teżor partikolari, dan it-teżor pekuljari tiegħu. Teżor speċjali illi hu qiegħed jikseb għalih innifsu. Il-Kristjan huwa grad illi huwa wieħed minn dan il-poplu kbir, il-Bibja issejħu poplu innumerabbli, illi Alla qiegħed jottini għalih innifsu kif appuntu il għaliex Kristu xtrana għalih innifsu bid-demm tiegħu stess. L-Apostlu Pawlu wkoll fl-ittra l-Efesin kapitlu 2 vers 13 jispjegalna illi bid-demm ta' Kristu aħna issa robna lejn Alla. Niftakar iż-żmien meta jiena għalkemm kelli ħafna tarif dwar Alla u kont nitgħallem ir-reliġjon fil-klassi, fil-primarja, sekondarja u l-bqija, però lil Alla ma kontx nafu personalment. Kien imbiet minni appuntu meta irrispondejt għal dan l-Evanġelju illi jiena qiegħed naqsam magħkom illi għamel id-differenza kollha. Għaraft u għement illi bil-tixrid tad-demm ta' Kristu fejn qabel aħna konna il-bot issa sirna qrib bid-demm tiegħu. Efesin 2 vers 13 għattilkom. Appuntu jgħidilna illi issa fi Kristu Ġesu intom li darba kontu il-bot ħafna sirtu qrib bid-demm ta' Kristu. Darba konna mingħajr Kristu, konna mingħajr Alla, konna barra mill-pattijiet tiegħu, ma kellniex tama kien forsi konna nippretendu li għandna tama tal-ġenna, però fir-realtà mingħajr Kristu ma kellna xejn ħlief kundanna. Issa Pawlu afferma illi issa sirna qrib bid-demm ta' Kristu. M'għadniex aktar barranin u orba, imma sirna nies tal-istess belt mal-qaddisin u tad-dar tagħna. Din il-rubija, din il-ħbiberija li Kristu kisbilna hija propjament għalina. Aktar minn hekk, bid-demm tiegħu Kristu qaddisna għal Alla. L-idea ġenerali, l-idea popolari dwar minu qaddis hija waħda żbaljata. Skont l-Iskrittura, il-qaddisin huma dawk in-nies sew mejtin kif ukoll ħajjin, kif ukoll li għadhom jgħixu fid-dinja illi ta' bilħaq u ġenwinament jafdaw fi Kristu Ġesu u jżommuh
bħala s-sit uniku tagħhom. Dawn huma l-qaddisin tal-Alla. U l-ittra l-lut allura tgħidilna illi Ġesu wkoll biex iqaddes lill-poplu b'demmu stess bata barra mid-bieb. Appuntu għalhekk ħal passjoni, għalhekk rafa s-salib, għalhekk kien imsammar ma' salib biex iqaddisna għal Alla, biex jisseparana għal Alla, biex aħna nkunu ta' bilħaq ta' Alla u narfu ngħixu għal glorja u s-serħ tiegħu. L-aħħar vantaġġ, l-aħħar barka illi Kristu kiseb fuq is-salib li se nsemmi illum hija il-sliem, il-paċi illi Kristu ġabilna ma' Alla, illi issa wkoll għandna il-konfidenza illi nsejħulu Alla missierna, Abba missier, appuntu minħabba il-sakrifiċċju ta' Ġesu Kristu. Kolossin kapitlu 1 vers 20 jgħidilna illi Kristu wara li ġab is-sliem permezz tad-demm tas-salib tiegħu ħabbeb il-ħwejġ kollha miegħu nnifsu bih, sew dawk li huma fuq l-ard kemm dawk li huma fis-sema. U intom li darba kontu imbedin u edewwa fi ħsiebkom bl-opri żiena issa ħabbibkom. Kristu ħabbibna mal-Alla, Kristu għamilna paċi ma' Alla, fejn qabel konna aljenati minnu ma tantx interessati fih, issa Kristu ġabna biex nkunu ħaġa waħda flimkien. Alla missierna u aħna il-familja tiegħu. Kristu huna l-kbir u aħna l-aħwa u l-uliet adottivi ta' Alla. Grazzi lil Alla għal dan id-don tiegħu illi ma jistax jitfisser il-kliem.